Mario Kutajjar li bejn l-2013 u l-2022 kien iservi bħala kap tas-servizz pubbliku illum chairman ta' Heritage Malta għadu kemm nida ktieb bl-isem ta' noti. F'dan il-ktieb Kutajjar ġabar dak kollu li seħħ fis-servizz pubbliku sakemm dam hu jservi fil-kariga b'ġabrat esperjenzi ta' meta Kutajjar kien fil-Union, l-istrateġiji li implementa fil-kapitali ta' Malta, il-ħolqien tal-Malta Biennale u dak kollu li kien għaddej f'Heritage Malta. Waqt it-tnedija tal-ktieb l-awtur innota kif kull storja rrakkuntata għandha isem u kunjom u għalhekk il-kitba tirrappreżenta identità. Mhijiex biografija, ġifieri dik nagħmilha ċara. Għaliex għax ifisser li kollezzjoni ta' esperjenzi hija meta inti ma tkunx qed iddur, il-ktieb ma jdurx fuq ħajti, assolutament. Il-ktieb idur fuq l-esperjenzi infushom, fuq in-nies li jagħmlu dawn l-esperjenza ħadd ma jagħmel xejn waħdu. U allura kellek in-nies miegħek, in-nies li affettwaw dak li jkun għaddej, it-twettiq li jkun għaddej, il-burdati tan-nies. Mario kompla li dak li pubblika u wieħed rari, e kif pajjiżna sitwazzjoni kemm xejn rari li persuni li jaħdmu fis-servizz pubbliku jippubblikaw l-istorja tagħhom. Jiena ftaħt tieqa fuq il-kuruturi ta' wara l-poter, mhux dak li tara, dak li hemm wara, kif jiġru l-affarijiet. Mill-iċken ħaġa sal-ikbar ħaġa. Il-mod kif jaħdem il-gvern, il-mod kif isiru l-affarijiet fil-gvern. U l-preparamenti, pereżempju, qabel elezzjoni, wara elezzjoni, kif jiġru l-affarijiet, x'sibna fl-2013, ma sibniex fl-2013.